Tal-gas jew tad-dar. Nuża tal-gas. Għalfejn tuża tal-gas? Għax dik teħli inqas. Min għalik li taħli inqas mhux veru. Dan, San, għadu kemm ikellimni xi ħadd u qalli li aħjar użajt il-kitla tad-daw minflok tal-gass. Kellimni xi ħadd. Umment idu jkellmek maj. Però taħseb fuq għal-mistoqsija tajba, jaqbillek kitla tal-elettriku jew nkella il-kitla tal-gass saw li tpoġġi fuq in-nar. Naħdmuha? Naħdmuha. Litru ilma f'kull wieħed, tlaqna. Tlaqna. Nibdow nippruvaw nikkalkulaw. Ovvjament dawn il-kalkoli huma magħmula llum bil-prezzijiet tal-gass li sibna tal-lum u bil-prezz tad-dawl li sibna tal-lum skont il-kitla li għandna aħna kollox bil-kalkoli tagħna. Minnhom tistgħu sempliċiment tagħmlu l-istess ħaġa id-dar jekk tridu, kull ma tridu tkunu tafu huwa il-prezz tad-dawl per unit, il-prezz tal-gass u kemm idum biex jinħela l-gass tajjeb u finalment il-kitla tagħkom kemm taħli għax dik hija importanti tad-dawl. Issa, mela nibdew b'tal-gass. Tal-gass ċilindru tal-25 kilo jiswa il-prezz tal-lum 31.25 cents, ġifieri ngħidu 31 euro tajjeb kollox. Mbagħad il-kitla tal-gass b'litru ilma ġo fiha damet biex għaliet 6 minuti u 51 seconds. Damet naqat? Meta għamilna l-kalkoli tagħna, insomma, ħriġna bil-punt illi bej wieħed u ieħor dit tazza kafè li qed nieħu jiena tajjeb li fiha għamilta mill-kitla tal-gass tiġi tiswini qrib il-4 cents. Ġifieri mhux irħisa rħisa, jekk niżel sa wisfel sa xatt ngħidlek hemmedi. Tad-dawl hija storja oħra, mela tad-dawl din il-kitla partikolari taħli 1.5 kilowatts fis-sija. Jiġifieri jekk tħalliha mixowla għal sija u nofs l-iktar li ħatħallas skont il-prezz tad-dawl ta' bħalissa huwa 22 cents kif ħdimni aħna sewwa. Issa, però il-kitla kull ma damettali għal 1 liter kienet ta' 2 minuti. Ġifieri meta tikkalkula laqqas biss 1 cent. Mela sinjuri, ir-rebbieħa tal-esperiment biex tikkuntenta lil vuċi li bdejt tisma' f'moħħok hija bla dubju ta' xejn il-kitla tal-elettriku li tirbaħ fuq dik tal-gass. Kellu raġun,